filodum alinu fishem sidis miltawichet inti seba lilcholin insen mulek l'atrisema kol filodum lolalsin yamuleyani zichayr alishin talchayasin kiseta fik ilchnina intfawarata fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Isma' mulej il-leħen u l-għajta tiegħi, inti l-għajnuna tiegħi tħallinix, titlaqnix u Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa kif inhu xieraq narblu ftit il-kuxjenza tagħna, nitolbu maħfra sinċira lill-Alla u nweduh li nwarbu dak kollu li jista' jfixkilna fil-mixja tagħna lejh. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil, bil-ħallej dmirijieti, ħtijatijaj, bl-ikbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġini, lill-Anġel u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti li titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna jwassanna għal-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, Mulej ħnina, nitolbu il-Qoddisja b'suffraġġju tal-irwieħ tal-familja Ċefaj u l-familja Magro. O Alla qawwa ta' min jittama fik, jaf magħna li aħna qegħdin insejħulek għax aħna bnedmin dajfa u li mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Għatina dejjem il-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu l-kmandamenti tiegħek ħalli noġbuk fir-rieda u fil-għemil tagħna bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni jitra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Ħuti, la darba qegħdin naħdmu fl-imkien ma' Alla, aħna mela nħeġġukom biex ma tirċivux il-grazzja tiegħu għal xejn. Għax hu jgħid, fi żmien it-tajjeb smajtek, f'jum is-salvazzjoni għejntek. Araw, issa hu żmien it-tajjeb, araw, issa hu jum is-salvazzjoni. Aħna xejn ma nagħmlu li jista' jkun ta' tfixkil lil xi ħadd biex il-Ministeru tagħna ma jaqax fl-għajb. F'kollox inqisu ruħna bħala Ministri ta' Alla, bis-sabar kollu fit-tiġrib, fid-dbatija, fid-dieqa, fis-swat, fil-ħabsijiet, fit-tixwix, fit-taħbit, fis-sariet bl-arqat, fis-sawm, fis-safa tal-qalb, bl-erf, bis-sabar, bil-ħlewwa, bi-spirtu qaddis, bl-imħabba sinċira, bil-kelma tas-sewwa, bil-qawwa ta' Alla, bl-armi tal-ġustizzja fuq l-lemin u fuq ix-xellug, fġieħ u fl-għajb, kemm jekk jgħidu l-ħażin u kemm jekk jgħidu t-tajjeb fuqna.
iżommuna bħala nies qarrieqa lilna li ngħidu s-sewwa bħala nies li ma jafhom ħadd. Għad li kulħadd jafna bħala nies f'xifer il-mewt. Għad li aħna ħajjin bħala nies ikkastigati. Għad li maħniex mogħtijin għall-mewt bħala nies imdejqa. Għad li dejjem ferħana bħala nies foqra. Għad li nagħmlu għonja lil ħafna bħala nies li ma għandhom xejn. Għad li kollox huwa tagħna. Il-kelma tal-mulej u daħajr il-lallaf. Għarraf is-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjex tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu f'għajnejn il-ġnus wara l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil-mulej fl-art kollha. Infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Fanal għal-riġlejja l-kelma tiegħek u dawl fil-modija tiegħi. Il-mulej ma'kum. Għanem l-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-disċipli tiegħu smajtu x'intqal għajn bajn u sinna b'sinna. Imma jiena ngħidilkom biex bniedem ħażin ma tqifulux, anzi, jekk xi ħadd jagħtik daqqa ta' ħarta fuq ħaddek il-lemin, dawwarlu l-ieħor ukoll. U li min ikun irid itellek il-qorti u jħodlok il-libsa, ħalilu wkoll il-mantar. U jekk xi ħadd tiġalik timxi miegħu mejl wieħed, mur miegħu tnejn. Għati lil min jitolbok u ddawwarx spallejk li min ikun irid jissellef minn għandek. Il-kelma tal-mulej. Mena fil-Vanġelu smajna dolodu x'qalinna Ġesu, smajtu x'intqal għajn bajn u sinna b'sinna. Imma Ġesu jgħidilna, imma jien ngħidilkom biex bniedem ħażin ma tiqfulux. Issa eżis fid-dinja narawha spiss il-mentalità li semma Kristu, għajn bajn u sinna b'sinna. Issa l-ħajja nisranija tagħna eżis hija novità li jiddawwar ħaddek mhux sinjal ta' djufija, iżda ta' ħelsien. U dawk biss li għandhom il-kuraġġ li ma jirraġi wieħed ma jagħmilx, iżda jagħmel eżattament l-oppost tiegħu ħalli jsejjaħ lilhom infushom tassew ħielsa. Allura, ħieles mhux min għandu is-saħħa li jiddefendi lilu nnifsu mill-ewwel, iżda min li minkejja li għandu is-saħħa li jiddefendi lilu nnifsu iġib ruħu b'mod differenti. U għalhekk propju l-istedina tal-Vanġelu tal-lum hija ċara. Jekk trid telep il-ħażen, tużax l-armi tiegħu stess. U Ġesu n-nifsu jgħallimna u jgħidilna u għastess ġapruħu b'mod mhux mistenni meta iffaċċjat mill-ħażen.
Ġesu li għaf jaħfer iwieġeb u anke jżomm miskiet u jirreġixxi malajr ħalli l-vjolenza li forsi rċieva ma jpattiex lura. Issa ħna eżis fl-istent tagħna għandna din il-ħaġa illi il-ġisem tagħna jirribella meta jkun irċieva xi ħaġa li forsi ma toġbux u naturalment l-istent tagħna jipprova dejjem jelibna. Imma aħna ma rridux ninsew jien nisrani u bħala nisrani nipprova nagħmel ħilti kollha biex kemm jista' jkun inġib il-paċi. Ma nkunux nistaġliet, mhux għax forsi xi ħadd tagħmellek xi ħaġa xkejkna inkabruha, għax jekk inkabruha ħa tikber, jekk inċekknuha tiċkien u jaqbel l-affarijiet inċekknuhom ma nkabruhomx. U allura importanti ħafna li fil-ħajja tagħna meta nitilqu ma' dawn ċirkustanzi nġib quddiem għajnejja kieku Ġesu kien minflok x'kien jagħmel. Ġesu aċċetta kollox, it-tgħajjir, iż-żeblieħ, l-insulti, kollox irċieva. X'għamel imma? Laqqas kelma, laqqas kelma. U dak stess li jkun qed jagħmellek din il-ħsara meta inti bl-imġiba tiegħek turih huwa stess jaqgħad ċajt. Għaliex? Għax ma nkunx illi pattejtlu b'dak li qalli. Allura importanti ħafna kemm jista' jkun nkunu nies li mhux nġibu l-ġlied imma nġibu l-paċi. Għax fejn hemm il-paċi hemm Alla, fejn m'hemmx paċi hemm id-diżordni. Bil-wieqfa. Ħuti nirresqu l-fiduċja tagħna fit-talb tagħna lill-Alla l-Missier li ma noqos qatt li jagħtina u jenna fil-bżonnijiet tagħna għalhekk ngħidulu enna mulej, enna mulej. Għall-Knisja sabiex il-qawwa tal-Ispiritu Santu issaffija u tagħmilha dejjem aktar xhieda ħajja ta' Kristu nitolbu. Għall-ħaddiema sabiex fil-ħidma tagħhom ifittxu aktar is-solidarjetà mill-profitt u l-karriera nitolbu. Għall-familji tagħna sabiex ikunu dejjem miftuħa għal min ikun fil-bżonn nitolbu. Għalina sabiex fuq l-eżempju ta' Kristu nkunu dejjem aktar ġenerusi u konna ħniena mal-oħrajn nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba tagħna. O Alla ta' tieba li tjaf ma' min jittama fik, għati lill-poplu tiegħek li jitqawwa dejjem fl-imħabba ta' ibnek li jingħata għalina u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna il-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-imbit ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minni jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, li wniedma quddiemek
u għamel li jkun joġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti, bidnuk tiegħi naħtieġ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun joġob lill-Alla li missier li jista' kollox. O Alla dawna id-doni li aħna qegħdin nofrulek. Inti tagħmilhom għalina ikel u sagrament biex bihom tajjixna u ġġeddidna sew fir-ruħ sew fil-ġisem. Għamel nitolbuk li ruħna u ġisimna ikunu dejjem mejjuna bihom bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ukollhom kien roddulek ħajr bi Kristu Sidna. Fih inti jogħġbok kollox iġġedded u lilna wkoll tajtna li nieħdu sem mill-milja tiegħu. Għaxat li kellu n-natura ta' Alla xejjel lilu nnifsu u b'demmu li xeret fuq is-salib għaqqad fis-slim il-ħrejja kollha. Għalhekk inti ollejtu fuq kollox u sar is-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jagħmel ir-rida tiegħek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intendu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda: Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, nbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi walla tiegħi jiena nħobbok u nadrok. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġrad il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu bil-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi walla tiegħi jiena nħobbok u nadrak. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwiet għax hu l-mulej. Kull irkopat min, kull il-sin jisqar Ġesu hu il-mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu
li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek l-irwieħ tal-familja Ċefaj u Magro li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li huma minsija minn nieshom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzom malla Marija, ma' San Ġusepp Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tan huwa missierna, missier li jħobbna, missier li jgħadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missier li lest li jgħinna. Għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna huwa stess ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minħa għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li se nitqarrbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajja. Bil-mewt tiegħek kif lit minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf talla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna
għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħek. Żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' dejjem. Grazie, Signore. Bil-wieqfa nfaħru lis-Santisma Trinità imbaxxu rasna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazie, Signor Alla, figli Signore. Nitolbu. Is-sagrament imqaddis tiegħek mulej li bih aħna tqarbilna wa sinjal tal-għaqda tal-fidili fik. Għamel nitolbuk li għajġi bibta bil-għaqda fil-Knisja tiegħek bi Kristu Sidna.
il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Infaħru lil Marija, tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zibaħanja bil-fer taqlub safin. Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.